L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li hu l-Messija l-Mulej. U bħala sinjal kolkom dan, issibu tarbija mfisqija u memduda f'maxtura. Aziz Arċisqof tagħna, Monsinjuri u Aħwan Sara. Dis-sena metzlili biex naqsam magħkom ftit ħsibijiet dan il-katedral armat tan sabiħ. Il-lejla ġejna biex niċċelebraw ġrajja kbira li markat għal dejjem l-istorja tal-umanità. Il-miliet minn dejjem kien ikebbes il-ferħ fit-qlub il-bledwin, mhux anqas lili. Kemm inħobb lejla ma' l-papa nżinu d-dar bil-narmaw is-siġġa tal-miliet, il-figura tal-babbil fil-maxtura u nibdu l-presepju. Kemm inħobb l-għanijiet tal-miliet li kell il-ħelu u l-rigali naqilgħu minn dawk li santu ħobbuna. Insomma, żmien li kun nistenni bil-ħerqa u ma nbidlu ma' xejn. Iżda, issa ġejna biex niċċelebraw il-ġrajja li tagħti sens il-kulma u sabiħ u għal-qalbna f'dawn il-jiem. Ġejna biex niċċelebraw bil-ferħ it-twelid ta' Sina Ġesu Kristu. Ġejna għax nemnu dak li Ġesu stess qal lil Nikodemu. Alla hekk ħabb lid-dinja li bagħat li l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmel fih ma jintilifx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Ġie hawn fostna għax jħobb lil bnedmin kollha huma min huma. Din is-sena ftit ġimgħata qabel ma faqqet gwerra qalila, kelli xort inżur l-art imqazza fejn twilet, għex, miet u x-xox ta' Ġesu. U għalhekk stajt inħoss u nifhem aktar il-ġrajja li se niddeskrivilkom. Fl-aħħar f'Ajjar Nażaret, l-Arkanġu Gabriel żar lil Marija, għarusa ta' Ġuseppi l-Mastru tax-xa, u ħabbrilha li ġiet magħżula biex issirhom Ġesu bil-qawwa tal-Ispiritu Santu. U qalilha u jkun kbir u jissejjaħ bil-għoli. Marja tħawdet ħafna din l-aħbar, ma sidetx tifhem kif u beżet, iżda aċċettat u qalet ikun minni skont kemmtek. U kif hemm minqux fil-Bażilika ta' Nażaret, verbum dej, hekk karo factum est, li bent Alla hawnhekk sar mininem. Ma kienx ħaġa fiva mal-Marija biex tispjega kollox il-Ġuseppi. U meta qaltlu Ġuseppi wkoll ħassu bħawwa ġmielu. Għalhekk Alla batlu anġlu fil-ħol biex jgħidu li dak li qaltu Marija u kollu veru. U li lilu Alla għażlu biex jieħu ħsieb ta' Marja u Ġesu. Ġuseppi ta' raġel twajbu ġus li kien u wkoll għamel dak li rid minnu l-mulej. Ftit wara, Ċesari Awgust irid jotti n-numru tan-nies jappartjenu għas-saltna tiegħu fil-Palestina. Ġuseppi u Marija kellhom ħallu darhom u jitilqu lejn Betlem, biex Ġuseppi kien ġej min-nisel tas-Sultan David. Marija xejn ma xtaqet mitċċaqlaq minn dara l-aktar li xi żmien kien għaddej ġmielu u kellha bżonn tistrieħ waqt li tipprepara l-miġja ta' din it-tarbija speċjali. It-triq minn Nażaret għal Betlem kien ta' madwar 150 kilometru lejn in-nofsinhar tal-Palestina. Kien vjaġġ ta' dbatija u perikli u kien iżum madwar 4 jiem. Nisa li akkumpanjati minn xi ħmara li kienet tippermetti l-Marija tisfih xi ftit fuq dara matul it-triq. Min jaf kemm ferħu meta mill-bogħod lemħu l-belt ċkejkna ta' Betlem wara jum ieħor ta' mixi jibes. Imma int, Betlem ta' Effata, ċkejkna fost il-familji ta' Ġuda, minnek għad joħroġ li dak li jkun prinċep Iżrael. Marija kienet imħasba mhux ftit, l-aktar meta Ġuseppi għalilha ma setgħux isibu post fejn jistieħu għal-lejl. Bħal Marija u Ġuseppi, ħafna nies kellhom jivvjaġġaw lejn Betlem biex jirreġistraw ruhom u allura l-lukandi kienu kollha mimlin. Min jaf x'dieħa ħass Ġuseppi meta Marija tarfitlu li għalkemm ma setgħux isibu post fejn jiskennu,
kien wasal il-ħin li jitwiled Ġesu. Fl-aħħar, xi ħadd kellu ħniena minn din il-koppja twajba u għarfilhom kien ġoqar aktarx taħt il-lukanda. Ġuseppe jaċċetta. Jidher li ġolar kien hemm baqra tistrieħ. Imma possibbli li retarrejiet kellu jitwieled f'tant faqar. Laqqas li kien kelli wisq lar, iżda ma kellhomx għażla. Kien hemm dak il-ar u għumdu u jinten. Kenna l-annimali li joġbu jitwiled Ġesu. Hemmhekk beka l-ewwel bikja tiegħu. Min jaf kemm nitgezzu trozzu magħha Marija biex issaħħan u tisqel il din it-tajbija ċkejkna. X'misteru kbir! Alla sita s-sema u l-art jintela għal kollox bħala bniedem fidej Marja u Ġuseppi. Verbum Dei karo factum est, il-kelma tal-Alla saret laħam u għamret fostna. Dawk li nħawi, kien hemm xogħliet raba fejn ir-rajja kien iraw l-naċċ tagħhom lejlu nar. Bejt suħur, ftit li minn Betlem dirlhom anġu tal-mulej li ħabbrilhom. Illum fil-belt ta' David tweldilkom Salvatur li hu l-Messija l-mulej. U bħal sinjal ikolkom dan, issibu tajbija mfisqija u memduda f'maxtura. Dlon kien għaqdu miegħu ħafna anġli ikantaw Gloria in excelsis Deo et in terra pax hominibus bone voluntatis. Gloria lil Alla f'loli ta' smawiet u slim fl-art lil dawk li oġbu lilu. Ir-rajja l-ewwel bil-kemem l-aħbar. Kienu nies foqra imwarba minn kulħadd. Iżda ma ngħidu jiġu lejn l-ar u sabu kollox kif kien qalilhom l-anġlu. Kemm kew bil-ferħ f'dan il-lejl għaddis. L-Apostlu San Ġwan jgħidilna l-Ġesu ġie f'daru u niesu ma laqgħux. Niesu ma laqgħux eżis ħuti mhumiex biss in-nas ta' żmienu. Jista' jkun li l-bledmin tal-lum ukoll ma jilqgħux il-Ġesu. Għandna ħin u spazju għal Alla f'ħajjitna immorru niltaqgħu ma' Ġesu fil-qudiesa ta' kull nhar ta' Ħadd. Għandna ħin għall-familja biex nitkellmu, nieklu u nitolbu flimkien il-ġenituri. Qed iqattaw ħin ta' kwalità magħna l-ulied. Qed inżuruhom lin-nanniet, l-anzjani u dawk waħedhom jew li m'għandhomx min jaf magħhom. Kemm indawru wiċċna għal bżonnijiet ta' dawk li ġew eżiljati f'pajjiżna, forsi għax ta' kulur ta' ġilda differenti jew ta' twemmin ieħor. Kemm nies fosthom ċensati jużaw il-ħiliet tagħhom biex jeqirdu il-ħajja tal-bniedem minflok iħarsuha. Kemm nies fosthom innoċenti, fosthom tfal bħali qed ibatu bil-ġuħ, bl-għaġġ u bl-attakk bil-mwarbin. Bil-ġuħ, bl-għaġġ u bl-attakki waqfin minn bombi warmi oħra f'diversi pajjiżi. Dan qed iseħħ bħalissa anke fl-art fejn twieled u Ġesu. U minkejja dan kollu donni nibqgħu indifferenti. Qisu ma jiġri xejn. Eżis ħutin Sara. F'dan il-lejl tal-milied tajbu fuqkom u d-dwejja u l-tiħ ta' qalb. Twieled li Manjuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Hawn kemm hawn dlam dan huwa lejl ta' dawl kbir. Ħarġ sew. Ebdija ħirġa mill-grotta ta' Betlem. Ejjew nersqu flimkien barrajja f'qajra dejn il-maxtura. Ejjew nitfgħu ħarsitna fuq Ġesu li bentalla li sar bniedem id-dawl li jiddi fid-dlam. Ġesu ġie biex jerġa' jagħti l-ġmiel, il-kobor u d-dinjità lil kulħadd. Ejjew inħalluh iberikna wiċċna żgur jixel bil-ferħ. Għax tassew il-ferħ ta' Ġesu nuh fl-imħabba u rispett l-umru mal-familja, ma' sħabna l-iskola u fil-postijiet tax-xogħol. Nuh fil-qadi sew ta' dbirna kemm bħala studenti jew ħaddiema. Nuh fil-modvija li l-umru ma' dawk li forsi ma tantx ispettawna jew weġġawna. Hekk tassew ikun jisħoq ilna li nissejħu li Alla. Bambin Ġesu.
f'dan il-lejlek speċjali nitolbok tberikna sabiex bħalek nikbu fl-erf u fil-grazzja quddiem Alla u quddiem il-bnedmin. Birek il-ġenituri, in-nanniet u l-familji kollha tagħna. Għamel li dejjem nikbu fil-qdusija fuq l-eżempju tal-familja mqazza. Ftakar fis-sħabu fit-tfal kollha l-aktar dawk li f'dan il-lejl jinsabu morda bil-ġuħ imwarbin jew tilfu l-familja u djarhom il-gwerer. Birek lill-Papa Franġisku, l-Arċisqof tagħna, lis-saċerdoti u reliġjużi sabiex jibqgħu wassu b'ferħ l-aħbar it-tajba ta' Ġesu li ġie fid-dinja għal kulħadd u minnu. Ftakar f'dawk li f'dan il-lejl jinsabu fl-isptarijiet fid-djar tal-anzjani waħedhom jew fil-ħabs. Imla qalbhom bil-paċi u l-imħabba tiegħek. Birek lil Malta tagħna għamel qatt ma titlef il-fidi li waslet ilna permezz ta' San Pawl. Ġesu, iġbidna lejk mod speċjali fl-Ewkaristija fejn int few preżenti. Tħallilix minn loqsum li nġabru flimkien madwarek bħallum kull nhar ta' ħadd fil-Qudiesa. Ġesu, int weled f'Betlem, il-belt tal-ħobs. Ibqajja fina fil-ħobs ħaj tal-Ewkaristija ħalli ddawwalna fit-toroq ta' ħajjitna. Viva l-ferħ qaddis tal-miliet! Viva l-ferħ paċi tal-art! Viva Ġesu Bambin! Erġgħu ċafxkur. Viva Ġesu Bambin!